Waqt li l-Kummissjoni Elettorali din il-ġimgħa ppreżentat lill-Parlament il-reviżjoni tagħha tad-distretti elettorali kif inhi obbligata bil-Kostituzzjoni, jirriżulta li ċ-ċaqliq tal-votanti minn distrett tal ieħor se jkun ta' madwar 21,000. Ir-rapport approvat b'6 voti kontra 5 jikkuntrasta mar-rapport ieħor ippreżentat u appoġġjat minn rappreżentanti tal-Oppożizzjoni li jitlob li jkun hemm iċ-ċaqliq ta' madwar 186,000 votant li hu iżjed minn nofs jew kważi 60% tal-elettorat kollu fuq 12-il distrett. Ta' min jinnota l-Kostituzzjoni tobbliga l-Kummissjoni Elettorali tirrevedi biss ewwel 12-il distrett. Provvediment fil-liġi jeżiġi li l-ebda wieħed minn 32,000 votant skont l-aħħar reġistru elettorali m'għandu jiċċaqla minn 13-il distrett dak ta' Għawdex u Kremuna għal xi distrett differenti. Għaldaqstant hu ċar li fir-rapport finali tagħha, il-Kummissjoni Elettorali qablet u ħadet in konsiderazzjoni li jsir l-inqas ċaqliq possibbli u bl-inqas inkonvenjent għall-elettur u anke għall-kandidati. Minkejja dan l-Oppożizzjoni Nazzjonalista diġà ddikjarat li mhux se tivvota favur tal-tibdil. Bil-Partit Laburista jinnota tal-ipokrezija, partikolarment għax din kienet qablet mal-istess prinċipji 4 snin ilu u llum qed toġġezzjona għal konvenjenza. Ma' kull reviżjoni tad-distretti dejjem ikun hemm ħtieġa li jiġu aġġustati xi wħud mid-distretti minħabba li skont il-Kostituzzjoni l-ammonti ma rridux ikunu iżjed jew inqas mill-medja ta' 5% mill-kwota elettorali li skont l-aħħar reġistru elettorali ta' Ottubru li għadda hi ta' 26,983 votant. Il-kwota toħroġ mid-diviżjoni tal-kważi 324,000 votant fuq l-ewwel 12-il distrett, maqsum b'60 l-ammont ta' 5 deputati eletti f'kull distrett. B'hekk biex kull distrett ma jkollux iżjed jew inqas minn 5% tal-kwota tal-votanti, bil-fors irid ikollu il-minimu ta' 25,634 votant u mhux iżjed minn 28,332 votant. L-aħħar reviżjoni tal-konfini tad-distretti qabel din kienet saret f'Ottubru tal-2020 waqt li ġie approvat fil-Parlament fil-bidu ta' frar tal-2021 u ppubblikat xarejn wara fil-Gazzetta tal-Gvern. Minħabba ċaqliq ta' residenti minn lokalità l-oħra matul iż-żmien, il-Kummissjoni Elettorali hija obbligata li tirrevedi l-konfini mhux qabel sentejn u mhux iżjed minn 5 snin mill-aħħar reviżjoni kif meħtieġ skont l-istess Kostituzzjoni. Mir-rapport approvat issa tal-Kummissjoni Elettorali joħroġ li 3 distretti, l-ewwel is-7 u 12 ma baqgħux konformi mal-liġi. Fost l-oħrajn iċ-ċaqliq approvat mill-Kummissjoni Elettorali se jara li mal-1300 votanti jonqsu mit-12-il distrett u mal-1000 jiżdiedu fit-8 distrett. L-inqas ċaqliq hu fil-5 distrett fejn se jiżdiedu biss 8 votanti. Dan se jara pereżempju li votanti minn Birkirkara jiżdiedu fl-ewwel distrett waqt li oħrajn minn Tal-Pjetà jaqilbu għad-9 distrett u dawk fil-parti tal-Żonqol Frutilajn se jivvotaw mat-tieni distrett flok mat-tielet. Ma dan dawk residenti fiż-żona ta' Farruġ fil-limiti ta' Ħalluqa mhux se jibqgħu mal-5 distrett u minflok se jqilbu għas-6 distrett. Parti mir-residenti f'Żabbuġ se jmorru mas-7 distrett mis-6 wieħed biex din reġgħet saret tagħmel parti minn distrett elettorali wieħed. Anke l-votanti tal-Imdina flok 11-il distrett kif kienu sal-lum se jmorru fis-7 distrett. Ftit inqas minn 4,000 resident fl-Imġar se jqilbu mis-7 għal 12-il distrett. Ma' 8,000 votant naxxari se jonqsu mit-12-il distrett u se jiżdiedu bejn 8 u l-10 distrett elettorali.